17 jum, 4000 km u ħolma waħda li jagħmel l-isfida North Cape. Bir-rota Matthew Azzopardi-Meli rnexxielu jivvjaġġa bejn l-Italja u n-Norveġja akkumpanjat biss mill-ġuħ u s-solitudni. Li xewqa li naqsam l-Ewropa u North Cape dejjem kienet it-target għax North Cape huwa iso l-quċċata tat-tramuntana tal-Ewropa. U għed dejjem xtaqt nibda u nispiċċa hemmhekk jiġifieri. Inizjattiva bħal din titlob tħejja kbira, sfid oħra li kellu jħabbat wiċċu magħha Matthew minħabba l-fatt li f'Malta ma jistax jipprepara għal sewqan fit-tul. Limitati naqra għax aħna tipprova taqdef u ssib il-baħar, jiġifieri fl-Ewropa m'għandekx dik li xum. Jgħid li la darba ma kienx espost għal din l-isfida nsab ruħu f'diffikultà biex jadatta minkejja kollox l-akbar ġieħ tara salih kienet biex jipprepara ruħu mentalment. Jiena għalija l-ikbar challenge kienet mentalment, għax jiena għamilta fi 17 il-ġurnata u l-aħħar 8 tim kont waħdi. Jiġifieri inti tibda ma' ħafna nies, jiġifieri aħna konna 500, imma mbagħad iktar ma tgħaddi, iktar jibdew jinqataw. Jiddeskrivi l-aħħar 8 ijiem bħala intensivi anke għax kien jaqdef għal 12 siegħa kuljum għal 250 km. Bi vjaġġ li ma jispiċċa qatt ma tantx jibqa' jifdal ħin għal ħafna waqfien biex jiekol. Bejn raħal ieħor kien hemm qisu 50-60 km. Allura tipprepara l-ikel, kien ikollok il-basktijiet tiegħek fuq ir-rota u tipprepara l-ikel, jiġifieri krid ikollok l-ikel. Il-problema li wara 50 km kont tispiċċa ġo petrol station pereżempju u tittara x'sa tieħu minn hemmhekk, jiġifieri darba minnhom intsertaj ġo petrol station fejn kull ma kellha soft drinks li mhumiex daqshekk adattati għal dak li għandi bżonn u naqra ċokkolati. Minkejja dan id-destinazzjoni finali tnissja ħafna midbatija, fil-fatt jgħid li mit-8 pajjiżi li vjaġġa fihom, in-Norveġja kienet l-aktar waħda l-qalbu. Minn dawn 8 pajjiżi, in-Norveġja għalija huwa pajjiż isek qiegħed taqdef ġo postcard. Temm li d-destinazzjoni finali għanqlet ħafna emozzjonijiet.